Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum il-Knisja Eżies qiegħda tagħmel it-tifkira ta' Santa Katerina tal-Ixandra. Nafu li din hija verġni u martri tar-raba' seklu li rċiviet il-martirju propju ġewwa l-Ixandra fejn illum huwa l-Eġittu, u l-ġisem tagħha huwa meqjum propju fil-monasteru li qiegħed fih dan isfel nett ħdejn il-muntanja Sinaj. Hekk il-kelma martri tfisser xut, tagħti xhieda tal-fidi tiegħek lil Kristu. Il-martri huma dawk li taw xhieda tal-fidi tagħhom lejn Kristu bil-ħajja tagħhom stess, sal-punt li waslu anke biex ixerdu demmhom. Jew għalhekk aħna wkoll Eżies fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra lil Alla għal ħtijjietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Kevin Brewer. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tajt il-grazzja lis Santa Katerina biex titqabad sal-mewt bit-talb tagħha għamel li bħalma jimħabtek inġarbu kol awġ bis-sabar u nħaffu bħilitna kollha lejk li inti waħdek il-ħajja bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb tal-Makkabin. F'dak iż-żmien is-Sultan Antjoku kien għaddej mill-provinċja tan-naħa ta' fuq meta sama li Elimajs belt fil-Persja kienet magħrufa għall-għana għall-fidet u d-debijiet li kellha. It-tempju li kien hemm fiha kien fih bosta ġid. Kellu tarki tad-deb, kurazzi u armi imħollijin hemm minn Alessandru bin Filippu li kien l-ewwel wieħed minn fost is-slaten tal-Maċedonja li saltan fuq il-Griegi. Mar għalhekk biex jara jieħux il-belt u jisrak kull ma jstif fiha. Iżda ma seħħlux għaliex in-nies tal-belt saru jafu x'kellu f'moħħu u jġildulu u waqfulu. Kellu mela jaħrab u jitlak minn hemm qalbu sewda lura lejn il-Babilonja. Fil-Persja imbagħad wasal xi ħadd għandu u qallu li l-eżerċiti li kienu daħlu f'Ard Ġuda sfaw mirbuħa. Qallu wkoll li Lisja kien hemm tal-ewwel li mar bil-qawwa kollha. Iżda malajr raġa' lura u ħarab meta sab ruħu wiċċ imwiċċ mal-Lut. U żied jgħidlu li l-Lut ħadu saħħithom minħabba l-għodod u l-armi u l-priżi kbar li seħħilhom jaħtfu minn taħt idejn is-soldati li huma kerdu. Barra minn dan, semmielu li l-idolu li hu kien tella fuq l-artal f'Ġerusalemm, il-Lut ġar fuq u s-santwarju dawruh b'ħitan għolja bħal qabel u għamlu l-istess lill-belt tiegħu ta' Bet-Sur. Is-Sultan meta ħadawn l-aħbarijiet inħasad u beda jirtoqgħod bil-biża', mar fis-sodda u xejn ma ħassu f'siktu bis-swiet ta' qalb li qabdu għax ma kienx seħħlu t-tir ta' moħħu. Baqa' ġranet sħaħ fis-sodda għaliex nieked kbir kien jaħkmu mill-ġdid kull darba u ħaseb li kien wasal biex imut. Sejjaħ għalhekk il-ħbiebu kollha u qalilhom: in-nas ħarab minn xfar għajnejja għax qalbi sewda għall-aħħar bid-dwejjak li għandi fuqi. Qed bejni u berruħi ara x'dieqa ġejt fija u x'baħar issa sibt ruħi fih.
Jiena fis-seta tiegħi kont dejjem ferħan u kont maħbub. Iżdissa minix ħlief niftakar fid-deni li għamilt f'Ġerusalem. Ġarrejt il-ħwejjeġ kollha li kellha, sew tal-fidda u sew tad-deb, għal xejn bat noqtol lil kull min joqgħod fard Ġuda. Qed nara li minħabba fek ġiet fuqi dil-ħsara kollha u wara qed immut mifni bis-swied ta' qalb fard barranija. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla sarm responsorjali ngħidu flimkien nifraħ mulej bis-salvazzjoni tiegħek. Infaħrek mulej b'kalbi kollha, inxandar eġubietek kollha, nifraħ u nitenna bik, nanni lill-ismek int Alla loli flimkien, nifraħ mulej bis-salvazzjoni tiegħek. X'in jiġu lura l-edewwa tiegħi, jitfixklu u jgħibu quddiemek, ċanfart il-ġnus u kritt il-ħżiena, ħassart isimhom għal dejjem ta' dejjem flimkien. Nifraħ mulej bis-salvazzjoni tiegħek. Waqgħu il-ġnus fil-ħofra li ħaffru, fix-xibka li ħbew inqabat il-ġilhom. Għax l-imsejken ma jintesix għal dejjem, it-tama tal-fħajrin ma tkunx għal dejjem fiera. Nifraħ mulej bis-salvazzjoni tiegħek. Alleluja. Alleluja, Alleluja. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu kienet il-mewt u dawwa l-ħajja permezz tal-Evanġelju. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien resqu fuq Ġesu xi wħud mis-Saduċej, dawk li jiġħdu il-qawmien mill-imwiet u staqsewh: Mgħallem, Mosè ħallilna miktub, jekk wieħed imut luħuh miżżewweġ u dan ikun bla tfal, dak ikollu jiżżewweġ l-armla biex inissel u liet lil-ħuh. Issa jkun hemm seba' taħwa, il-kbir jiżżewweġ u miet bla tfal, it-tieni wieħed u mbagħad it-tielet f'kelma waħda is-seba' li kienu ħadu l-armla u mietu bla ma ħallew tfal. Fl-aħħar mietet il-mara wkoll. Issa din fil-qawmien tal-mlimwiet mart min minnhom tkun, għax is-seba' jkunu żewġuha. Weġibhom Ġesu: il-bnedmin f'din id-dinja jiżżewġu u jżewġu, imma dak li jkun jistgħu ilhom jgħaddu għad-dinja l-oħra u jqumu mill-imwiet, dawn la jżewġu u lanqas jiżżewġu. Għax anqas jistgħu jmutu iżjed, għaliex ikunu bħall-anġli u huma għoliet Alla la darba qamu mill-imwiet. U lil-mejtin iqumu, Mosè wkoll urjieħ fir-rakkont tax-xitla tal-għoljieq, għax il-mulej Alla sejjaħlu Alla ta' Abram, Alla ta' Iżak, Alla ta' Ġakob. Issa huwa mhuwiex Alla tal-mejtin, iżda tal-ħajjin, għax għalih kulħadd jgħix. Qabżu xi wħud mill-kittieba u qalulu: Mgħallem, sewwa qiegħed tgħid, għax xejn iżjed ma kellhom il-wieċ jistaqsuh. Il-kelma tal-mulej. Din il-problema eżjes li jissaġġej ir-resqu kienet waħda wkoll mid-differenzi li kellhom mal-Fariżej li jissaduċej jirresqu lil Ġesu dwar il-qawmiena għal-ħajja mhijiex problema ta' 2000 sena ilu, imma hija wkoll problema ta' żminijietna. Anke fi żminijietna insibu
jew aħjar dawk li huma marbutin mad-dinja jgħidulek kelma waħda li m'hemmx ħajja wara din il-ħajja u allura għejx kif l-aħjar li taqbillek, għejx dan iż-żmien fix-xelar, fid-baħrejt, għejx f'kelma waħda daqs li kieku ma hemmx Alla. Mela f'kelma waħda din il-problema hemmx ħajja eterna jew le ġejja mill-font tagħha stess mid-domanda jekk jien nemminx f'Alla jew le, jekk jien għalija Alla jeżistix jew le, jekk jien il-ħajja tiegħi hix ġejja minn Alla jew le. Illum qegħdin niċċelebraw anke l-festa ta' Santa Katarina. Żagħżugħa martri f'Lixandra. Imma dawn il-martri mhux Santa Katarina biss, il-martri kollha. Għaliex kellhom dik il-qawwa li jiffaċċjaw il-mument tal-mewt? Għax kienu xi eroj, kellhom xi ħaġa aktar minn ħadd ieħor, xejn affattu. Imma kellhom biss il-fida qawwija f'Alla. Il-fidi li min jemmen f'Alla ma jintemx, imma jgħix f'Alla, jgħix ma' Alla. Ejjew nitolbuh il-Mulej Ġesu illum. Għaliex il-kwistjoni mhijiex jekk jien x'ħajjiġri minni wara l-immut kif għamlu dawn is-Saduċew, ivvintaw din l-istorja, issa ta' min ħatkun il-mara li jiżżewġet għal 7 darbiet. Hija storja minn fuqha imġebda għax ippruvaw ifixklu l-Mulej Ġesu. Imma l-problema qiegħda hawn. Mhux se jiġri wara li jien immut. Il-problema hija iżjed importanti jien kif qiegħed ngħix issa. Qed ngħix ta' bniedem li għandi l-fidi f'Alla, li nfittex lil Alla, li nibni ħajti fuqu, li jinsib momenti fejn jien niddjaloga ma' Alla. Jew inkella poġġejt li l-nifsi Alla u allura inħares biss lejja nnifsi. U allura bir-raġun xinnara li l-ġisem tiegħi anke ma' żmien jibda jonqos anke mill-istess saħħa tiegħu. Nibda nirraġuna u ngħid x'in nispiċċa jien jispiċċa kollox. Ejjew nitolbuh il-Mulej Ġesu. Jatina l-qawwa biex dawn il-ġranet li jew jislifilna ikunu ġranet fejn aħna nikbru f'imħabtu fl-għarfien tiegħu. Għax min jaraf lill-Alla, min jara lill-Alla, jarah għall-eternità. Għalhekk il-Vanġelu ta' San Luqa illum jispiċċa b'din ir-risposta li Ġesu jagħti lis-Saduċej u jgħidilhom ċarru tont. Lill-mejtin jqumu u rieħmu sew ukoll. Għax għandhom intom stess il-Mosè sejħulu Alla ta' Abraham, Alla ta' Mosè, Alla ta' Isaac, Alla ta' Ġakob. U għalhekk Alla tagħna huwa Alla tal-ħajjejn. U l-ħajjejn huma dawk li jarfu u jagħmlu esperjenza ta' Alla. Jehud jeżjes fiduċjużi fl-imħabba ta' Alla inresqu it-tarbiet tagħna u għalhekk inġeddu l-fidi tagħna fih u ngħidu fik Mulej inqiegħdu it-tama tagħna.
fik mulej inqedu it-tama tagħna. U Alla għejn lill-Knisja tgħix l-Ewkaristija li tiċċelebra bħala l-ġrajja tal-qawmien u l-mewt ta' Kristu fl-istedina tiegħu għal glorja eterna nitolbu. Għati mulej l-setanin tal-art biex jaħdmu tassew għal waqfien minn kull gwerra u għal paċi fost il-popli avdati fidejhom nitolbu. Mulej uri wiċċek lilna u mexxi l-passi tagħna. Għamel li meta nħabtu wiċċna mad-dlam tal-mewt, il-mewt tkun mirbuħa bid-dawl tad-dija tiegħek nitolbu. Nitolbuk mulej għall-irwieħ tagħna. Huma li jittamaw fik, huma li poġġew il-fidi tagħhom fik. Daħħalhom issa fil-glorja tas-sema nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju kondu blirek il-familji tagħna. Qaddishom f'imħabtek. Għamel li huma jarfu il-preżenza tiegħek magħhom u jitalmu jiddialogaw fid-djarhom permezz tat-talb ta' kuljum miegħek nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb tagħna. U Alla li tħobb il-ħajja u ma tistmer xejn minn dak li inti ħlaqt iqaf magħna fil-waqtijiet diffiċli tal-ħajja. Aħna li nittamaw dejjem fik, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej is-sagrifiċċju li sejrin nagħmlulek fit-tifkira tal-martri tiegħek Santa Katerina li jebda tiġrib ma kellu l-ħila jifrida mill-għaqda tal-poplu tiegħek bi Kristu siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għaliex Santa Katerina ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma hija tagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu il-kobor tiegħek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorija tiegħek, u sanna fl-ola tas-smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, u sanna fil-oli tas-smewiet.
قديس تسوينت مولاي انت لاين تا كل قدسية قدس عليك نطلبوك داون الأوفرتي بالبركة الإسبيرتو تيك biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirraj ħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġerad il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt ġdejt li jibqal dejjem, id-dem li jxirrita għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqoftana Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jintej fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid li l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi.
دانو الهروف تعالى دانو اللي ينخي ذنوبية الدنيا هني ينداوك اليوم مستيدنا على لا الهروف ازاي كان مواهدة روحي تكون في الجسم تكريستي فارستي nitolbu. Issa li ġeddidna mulej bil-misteri qaddisa għamel li nsiru nixfu lil Santa Katerina tal-Ixandra fil-qawwa tal-għaġeb li juriet sal-aħħar biex jistħoqilna niksbu il-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem bi Kristus jedna.
il-mulej ma'kom. Berikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kejjew ngħidu dawn it-tliet avamarijiet, nkomplu nitolbu għal paċi fl-art imqazza. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna